Waqt konferenza organizzata mill-istudenti tal-liġi li segwu l-kors ta' drittijiet tat-tfal fl-Università ta' Malta ġew diskussi mill-aspett legali disa' temi li b'mod dirett jaffettwaw it-tfal u t-trobija tagħhom. Fosthom kif jistgħu jissaħħu drittijiet tat-tfal li sfaw vittmi ta' violenza, kif jistgħu jiġu mħarsa drittijiet tar-refuġjati tfal li aktar ma jgħaddi żmien aktar qed jiżdiedu u kif il-qasam leġislattiv jista' jwassal għal aktar ġustizzja soċjali billi jgħin it-tfal b'diżabilità jintegraw ruhom fis-socjeta. Ġi diskussu wkoll il-mod li bih il-ġustizzja tista' ssir aktar aċċessibbli għat-tfal. Bħala studenti tal-liġi li jinteressana ħafna dan il-qasam u jinteressana wkoll id-dritt tat-tfal fuq parteċipazzjoni, fukajna fuq diversi aspetti u tajna r-rakkomandazzjonijiet tagħna sabiex it-tfal ikunu jistgħu aktar jiġu mismuha u jagħtu l-opinjoni tagħhom. Permezz ta' dawn ir-rakkomandazzjonijiet ikun possibbli li jiġu indirizzati n-nuqqasijiet fis-sistema leġislattiva. Ġifieri l-istudenti tal-liġi li jagħmlu drittijiet tat-tfal f'dan il-kors qasir iħarsu lejn aspett prattiku u paċu l-akkademja mal-realtà, mal-konkret. U din is-sena ħarsu lejn il-parteċipazzjoni tat-tfal. U allura raw f'liema każijiet it-tfal qed jitħallew jew jiġu inkoraġġiti li jipparteċipaw u għamlu suġġerimenti fejn dan jista' jsir aħjar jew dan jista' jibda. Preżenti għal din il-konferenza kien hemm il-Ministru għall-Familja Solidarjetà Soċjali Mary Louise Coleiro Preca li laqgħet tajjeb ħafna rakkomandazzjonijiet tal-istudenti tal-liġi. Fil-waqt li spjegat kif il-Ministeru tal-Familja Solidarjetà Soċjali qiegħed joħroġ b'diversi inizjattivi bil-għan it-tfal jiġu konsultati f'loqsma li jaffettwahom direttament bħall-konsultazzjoni li saret magħhom dwar il-faqar u għall-għażla tal-Kummissarju għat-tfal. Is-sabiħ ta' din l-opportunità kien li kienu l-istess studenti tal-liġi li qed juruna kemm aħna insink fil-ħsieb tagħna fuq l-ħtieġa li t-tfal Maltin ikollhom vizzabilita u vuċi. U huma kellhom diversi proposti u identifikaw diversi liġijiet fejn hemm ħtieġa li l-vuċi tat-tfal tinstema. Iva permezz tal-Kummissjoni Nazzjonali għat-tfal qegħdin niżviluppaw il-liġi komprehensiv għat-tfal. U dawk li kienu qegħdin identifikaw l-istudenti tal-liġi dal-għodu bla dubju qegħdin taħt l-iskrutinju u probabbli jkun hemm ħafna minn dawk ir-rakkomandazzjoni tiġu taken up. Il-Ministru stiednet li l-istudenti biex jersqu l-quddiem bil-proposti tagħhom u flimkien ma' l-stakeholders l-oħra jiddiskutu s-settur fi żmien meta l-gvern qed iħejji biex jintroduċi l-att dwar it-tfal. Preżenti għal din il-konferenza kien hemm ukoll il-kelliem għall-Oppożizzjoni Clyde Pooley li saħaq kif il-liġi tat-tfal għandha tinbidel b'mod kontinwu biex tirrifletti l-bidliet fis-soċjetà.